Interessanti ħafna il-mixja kif bdiet il-mixja taż-żagħżugħ John Henry Newman lejn id-dawl tal-verità. Għandna qudiemna żagħżugħ Ingliż fil-bidu tas-seklu 19 isir kjeriku, jiġi ordnat u bħala presbiteru fil-Komunjoni Anglikana jintbagħat fil-Knisja ta' St. Clements f'Oxford. Issa, il-kelma Oxford fiha nfisha tiżvela biex ngħidu hekk enċiklopedija sħiħa, ċoe realtà wiesa, sabiħa, interessanti, kosmopolitana. Anke fuq livell reliġjuż fl-Ingilterra tal-ewwel nofs tas-seklu 19. Oxford li hija kif ħafna jafu l-eqdem sit universitarju tal-Knisja Anglikana u l-eqdem sit pratikament l-eqdem sit universitarju tad-dinja anglosassona, ġifieri fi kliem sempliċi, l-eqdem l-ewwel università Ingliża fl-Ingilterra, fl-Ewropa u fid-dinja. Kienet, kif anke jagħti sal-lum, imma kienet ħafna iktar f'dawk iż-żminijiet, il-post fejn issir l-esperimentazzjoni tat-teoloġija Kristjana mill-aspett Anglikan. Jiġifieri, l-ikbar orrif fil-qasam teoloġiku, l-arċisfijiet ta' Canterbury u l-prelati kollha ewlenin tal-Knisja Anglikana, tal-Komunjoni Anglikana, daqqan sejħilha Knisja, daqqan sejħilha Komunjoni b'raġuni għaliex skont kif wieħed iħares lejn din ir-realtà. Bħala Knisja inkwantu illi hija korp partikolari, bħala komunjoni, bħala jiġifieri tfisser il-korp li huwa mifrux il-barra anke mill-Ingilterra. Biex ma nitlifx l-argument, minna f'Oxford kienu jiġu imrawma, jistudjaw, jedukaw ruhom il-futuri mexxejja tal-Knisja Anglikana jew tal-Komunjoni Anglikana, mhux biss għall-Ingilterra, jiġifieri għas-sede episkopali li kellha l-Ingilterra f'dawk iż-żminijiet, prinċipali fosthom Canterbury, imbagħad York, Durham u nibqgħu sejrin hekk, imma anke l-mexxejja Anglikani madwar id-dinja għaliex il-Komunjoni Anglikana permezz ta' ħidmiet ta' diversi missjonarji infirxet anke kull fejn kien hemm il-preżenza tal-Imperu Ingliż. Dan huwa importanti biex nifhmu Newman kemm kien suġġett għal dak kollu li qed jiġri fiħdan l-Anglikanizmu fl-Ingilterra ta' żmienu. Kien the right person in the right moment at the right time biex jinterpreta il-fidi Anglikana għad-dinja. Imma il-kbir kif jgħidu kien għadu ġej, fis-sens li Newman ta' bniedem tassew profond li l-Anglikanizmu kien se jurih il-wiċċ ġdid tiegħu. U dan kien se jkun ifisser doxxa kisħa għal ħafna imma apertura wiesa mentali u anke spiritwali għal ħafna ta' eluf Anglikani li setgħu jpoġġu idejhom fuq qalbhom u jgħidu aħna Anglikani imma f'mixja dejjem lejn il-verità. Newman bla ma kien jaf kien l-ewwel wieħed f'dan il-moviment. U nek irid insemmi dak li huwa magħruf bħala the Oxford Movement. The Oxford Movement x'kien? Msejjaħ ukoll bħala the Tractarians. Dawn kienu grupp ta' nies fil-Komunjoni Anglikana illi wara l-istudju tagħhom biex isiru presbiteri Anglikani baqgħu jfittxu u jaraw kif ser isaħħu l-argumenti biex ikomplu juru lid-dinja li l-Knisja Anglikana, l-Ekklesja Anglikana hija f'kontinwità sħiħa u mingħajr ebda diffikultà mal-Knisja tal-bidu. Dik li aħna nsejħula il-Knisja Apostolika, nistqarruha kull nhar taħat fil-kredu. Issa, kellek bniedem intelligenti ħabib kbir ta' Newman, Harold Froude. Dan kien bniedem illi il-fidi Anglikana tiegħu kienet qed twasslu ftit biex jinduna li l-Knisja waħda u vera ta' Ġesu hija dik li jixirqilha tissejjaħ waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Li aħna nafu li allura hija il-Knisja ta' Ruma fi kliem sempliċi. Ma kienx faċli li l-bniedem bħal Newman taqbad u turih u tikkonvinċih il-Knisja Kattolika hija l-Knisja li lejha kellu imil, li lejha kellu jimxi. Mill-banda l-oħra imma Newman laqqas kien xi bniedem bil-qamad fuq għajnejh b'tali mod li ma kienx lest ikun miftuħ għall-verità.
l-intelligenza u l-ħajja ta' talb li huwa kien qiegħed jgħix anke iktar il-qudiem bħala Vicar ta' St. Mary's, il-Knisja uffiċjali tal-Università ta' Oxford, kollox kien qed iwasslu biex ifittex b'ħerqa kbira il-verità. U kien bniedem kategoriku f'dan il-każ, ġifieri kien lest li jimxi fejn se twasslu din il-verità. Meta kien ikun jippriedka bħala presbiteru żagħżugħ bħala vikar f'St. Mary's, ħafna żgħażagħ allura Anglikani li kienu jmorru biex jisimgħu il-messaġġ minn fuq il-pulptu ta' St. Mary's kienu jindunaw li John Henry Newman ma kienx kwalunkwe curate, kwalunkwe vikar, kwalunkwe saċerdot Anglikan, imma kien bniedem illi bl-istudju li kien għamel f'Oxford u r-riċerka li kien għadu għaddej miegħha, b'mod partikolari il-qari tas-Santi Padri, xi wħud minnhom anke fl-oriġinal Grieg li kien tallem ukoll għal xi żmien, bħalma nafu li anke kien tallem biktar qawwa l-Ebrajk, kien qed iwasslu biex jaraf ftit li ma setax jirrikonċilja flimkien il-verità suġġettiva li kienet tgħid li l-Knisja Anglikana hija faqda mal-Knisja Apostolika tal-bidu u l-verità iktar oġġettiva li kellu jasal għalija wara vjaġġ ta' tant żbatija interjuri u esterjuri li tgħid li knisja waħda vera jista' jkun hemm, ma jistax ikun hemm iktar minn knisja vera waħda u dik hija l-Knisja Kattolika, il-Knisja ta' Roma. Insemmi li f'Oxford ma stajtx tkun Kattoliku u tkun tgħallem hemmhekk. Mhux biss għaliex il-Protestanti ma kinux se jippermettu dan, imma anke l-istess ġerarkija Kattolika li aktar il-qudiem ġiet irrestawrata mill-ġdid fl-1850 ma kienx se tippermetti li seminaristi jew saċerdoti Kattoliċi jista' jkun anqas Kattoliċi minn familji lajċi ġifieri jistudjaw ġo Oxford. Fil-fatt fejn kienu jmorru is-Sorbonne ġo Pariġi, inkella jmorrulek il-Ġermanja, Regensburg jew postijiet oħrajn bħal dawn, jew inkella saħansitra jinżlu l-Italja, Urbino, Padova, Ruma, postijiet oħrajn. Newman jinsab f'dan il-kuntest, f'dan il-framework, qiegħed jaħdem biex isib il-verità u sadattant irid ikompli jgħallem it-tagħlim tal-Komunjoni Anglikana. Hawnhekk Newman jasal fil-punt l-iktar importanti ta' ħajtu. Żewġ dati importanti fil-ħajja ta' Newman jekk nistgħu ngħidu li huma momenti partikolari il għaliex qatt mhu faċli tgħid meta vjaġġ interjuri jibda fil-qalb tal-bniedem huma id-data 1833 u d-data 1845. Ġara li Newman kien se jagħmel vjaġġ lejn l-Italja u l-kontinent, xi ħaġa li kienu jħobbu jagħmluha ħafna vjaġġaturi Ingliżi u anke Ġermaniżi u oħrajn, u darba minnhom waqt mal-tempata isipruħu fuq ix-xini flimkien ma' sħabu oħrajn fl-istrett ta' Bonifaċċju li jinsab bejn il-gżejjer propju li nsibu fil-naħa ta' fuq tal-Mediterran, il-gżira ta' Korsika, li propju minn taħta kien għaddej waqt dan il-maltemp kbir, isipruħu hemmhekk u jikteb il-famuża poeżija The Pillar of the Cloud. Jiġifieri il-kolonna ta' sħab. Hawnhekk għandna aċċenn bibliku. Fit-Testament il-Qadim, il-Lut meta kienu se jitilfu it-triq sabu l-għajnuna Alla permezz ta' din il-kolonna ta' sħab. Newman bridem istruit, mkisser fl-iskrittura mqazza u fl-interpretazzjoni tagħha li kien qara wkoll lil Milner, il-famuż editur tal-patroloġija ta' l-orrif tal-bidu tal-Knisja u ħafna kitbiet oħra teoloġiċi, ħass li seta' jxebbaħ il-ħajja tiegħu f'dak il-mument bejn Sardinja u Korsika meta x-xini kien kważi ħajjereq u twerwer tassew, ħajtu kienet tassew oġġettivament fil-periklu mal-mument li fih il-poplu ludi wara li ħareġ mill-art tal-Farawn kellu bżonn l-għajnuna diretta ta' Alla. Fil-fatt, The Pillar of the Cloud hija waħda minn dawk it-tliet innijiet famużi li jitkantaw fil-Knisjes Anglikani u anke dawk Kattoliċi bil-isem Lead Kindly Light. Lead kindly light amid the encircling gloom, lead kindly on, the night is dark and yet I'm far from home, lead kindly on. Poezija ta' 3 strofi li hija famuża, ikonika, klassika jekk trid mill-fost il-letteratura illi ħallilna Newman permezz tal-poeżija.
U hawnhekk biex norbot mas-suġġett dan kien il-mument l-iktar importanti ta' ħajtu 1833 sa 1845 nsejjaħlu mument fil-verità huwa perjodu fil-fatt mhux biss huwa perjodu imma huwa tul ta' żmien illi permezz tiegħu tant Newman niżel fil-fond tal-verità illi ħass li ma jistax jibqa' kif inhu. Interessanti illi Newman fl-ebda mument ta' ħajtu ma ħass animożità jew mibeda għat twemmin Anglikan. U dan huwa aspett importanti ħafna għax anke fid-dawl tal-kanorizzazzjoni tiegħu Newman huwa rispettat anke mill-Anglikani. L-Anglikani jiċċelebraw il-mument tal-kanonizzazzjoni tiegħu. Ma jarawx bħala mument li fih il-Kattoliċiżmu b'xi mod barokk jew trionfalistiku se jirbaħ fuq il-Protestantiżmu bħalma kien jiġri kieku seħħ dan kollu fi żmien il-Konċilju ta' Trentu, anzi fid-dawl ta' apertura intellettwali, ekumeniżmu san u b'saħħtu l-Anglikani jaraw dan il-mument tal-kanonizzazzjoni ta' Newman bħala mument li fih Newman qed jiġi iġġustifikat, jiġifieri qed jingħatalu dak li jistħoqlu l-unur tal-altari. U kien hemm min qal fosthom il-professur Reverend Dr. Ian Kerr, is-saċerdot Kattoliku awtur tal-biografija uffiċjali ta' Newman illi biex il-kanonizzazzjoni tiegħu tkun sħiħa trid twassal għal dak il-pass tant meħtieġ u jiena nemmen li anke l-Pap Benedittu 16 b'xi mod irrefera għalih dan il-mument meta fit-2010 f'Settembru tkellem propju fl-Ingilterra fil-mument tal-beatifikazzjoni meta wera xjuri li Newman anke jistħoqlu ikun il-qudiem iddikjarat duttur tal-Knisja. Għaliex il-vjaġġ tiegħu tant ipproduċa materjal oriġinali mhux biss dik li hija apoloġetika jew difiża tat-tagħlim Kristjan Kattoliku, imma anke bħala kontribut oriġinali fit-teoloġija. Dwar dan jitkellmu l-orrif mhux se nitkellem jien u qas ngħaddi kummenti imma nagħlaq billi ngħid illi l-vjaġġ spiritwali li Newman beda bħala kjeriku Anglikan f'Oxford illi hu xtaq li jwasslu għal verità kien mument hekk eċċezzjonali illi minnu ma ibbenefikax biss imma ibbenefikaw eluf ta' Anglikani u anke ta' Kattoliċi fil-każ ta' Anglikani biex waslu ħalli jħadnu il-fidi Kattolika fil-każ ta' ħafna Kattoliċi biex jifhmu aħjar il-fidi tagħhom stess u ma jħarsux lejha bħala xi ħaġa tradizzjonali li huma wirtu minant missiriethom ma bħala fidi li tista' tiġi ġustifikata b'mod oġġettiv bħala vera għaliex għandha bażi li hija sound li hija sana kemm fuq livell filosofiku kif ukoll fuq dak teoloġiku kif jurina Newman permezz tad-diversi xogħlijiet tiegħu.